tnieda uffiċjalment l-ewwel dizzjonarju bil-Malti online bl-isem ta' Dizzjonarju.mt. Din l-odda diġitali mid-Dipartiment tal-Ilsien Malti fl-Università qed titqis bħala mument mill-aktar importanti fl-istorja u anke l-iżvilupp f'din l-era diġitali tal-lingwa tagħna biex tkompli tissaħħaħ. Waqt it-tnedija, rappreżentanti tad-Dipartiment tal-Malti esprimew is-sodisfazzjon għall-ewwel frott minn dan il-proġett li għalkemm jista' jidher ċkejken fil-verità għandu valur u potenzjal kbir. Il-proġett beda bħala idea sentejn ilu. Il-lettur tal-Malti fl-Università Dwejn Ellul li hu wkoll wieħed mill-edituri tal-proġett għalli l-ewwel passi huma bħal dawk ta' tarbija fraġli u trid tiżviluppa. Iżda d-Dipartiment trid jaqsam din l-aħbar mal-pubbliku minnu fih appena d-dizzjonarju telaq jimxi. L-aħħar dizzjonarju stampat li huwa x-xogħol monumentali ta' Ġuże Aquilina fih madwar 41,000 kelma bil-Malti jiġbor daqstant. Issa dak ħareġ fl-1987. Allura qegħdin nistmaw li meta dan id-dizzjonarju nkunu ħdimna fit-totalità tiegħu sa fejn jista' jkun dejjem għax dizzjonarju qatt mu lest, qegħdin nismaw li jkun fih madwar 50,000 kelma. Id-dizzjonarju li huwa aċċessibbli b'xejn tfassal skont teoriji lessografiċi moderni u blużu ta' għodod teknoloġiċi tas-seklu 21 biex jaqdi ħtiġijiet tal-lingwa u tal-utenti tal-lum. Il-pjattaforma hi maħsuba bħala għodda funzjonali u dinamika li tirrifletti l-użu kontemporanju tal-Malti. Editur ieħor tal-proġett il-professur Michael Spanjol spjega kif se jaħdem dan is-sit. Wara sentej xogħol flimkien ma' kumpanija internazzjonali toħloq l-għodod ngħidulhom lessikografiċi, ġifieri dawk li bihom tibni dizzjonarju, u dan ovvjament huwa bżonn għax il-Malti għandu numru kbir ta' dizzjonarji tal-karta. Issa l-pass li jmiss huwa li l-Malti jimxi għad-diġitali, għall-online. Ġifieri bis-saħħ ta' din id-dizzjonarju ħajkun din ir-riżorsa importanti fil-pala ta' jdejna, fil-but ta' kulħadd u li kulħadd jista' jaċċessa b'xejn minn kull imkien. Ingħad ukoll li minkejja li l-Maltin ilhom għal aktar minn 400 sena jipproduċu dizzjonarji u għandhom aktar minn 100 pubblikazzjoni lessografika, dan il-proġett qed joffri dimensjoni ġdida billi jġib il-wirt lingwistiku Malti fl-ambjent diġitali u jagħmlu aktar aċċessibbli għal ġenerazzjonijiet preżenti u futuri. It-tnedija timmarka l-bidu ta' kapitlu ġdid tal-lingwa Maltija li issa għandha għodda moderna nfassla biex taqdi bl-aħjar mod ir-realtajiet u l-isfidi ta' żminijiet tal-lum.